Fil-bidu ta' din is-sena s-suq tal-beħ tal-proprjetà f'pajjiżna kompla jissaħħaħ dan konferma tal-klima ekonomika tajba fil-pajjiż. Kienet statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li konferma dan kollu u tat riżultati b'saħħithom meta mqabbel mas-sena li għaddiet li diġà kienet waħda b'saħħitha, tant li saħansitra kienet meqjusa fost l-aqwa f'ħafna snin. Dan għaliex fl-ewwel kwart tal-2017 il-beħ ta' proprjetà kien 11% ogħla mill-livell tal-2016. Jekk wieħed iqabbel l-ewwel 3 xhur ta' din is-sena mal-aħħar 3 xhur ta' amministrazzjoni preċedenti, isib żidiet fenomenali. Imqabbel mal-ewwel 3 xhur tas-sena 2012, wieħed isib li l-beħ tal-proprjetà żdied b'66%. Jispikkaw żidiet tal-beħ tal-mażonettes u appartamenti. Riflessjoni tas-suċċess li kellhom miżuri bħal tal-first time buyers. Skema li mistennija tkun imsaħħa u bil-wiegħda li għamel il-Gvern u impenjat li jkun qed jgħin ukoll lis-second time buyers. B'hekk dan is-settur mistenni jkompli jgawdu mill-inċentivi tal-Gvern. L-iktar żoni fejn kien hemm żieda fil-beħ ta' proprjetà huma dawk ta' Birkirkara, Gżira, Imsida, Taxbiex u San Ġwan. Wara segwiet iż-żona ta' Ħażabbar, Xajra, Żejtun, Birzebbuġa, Marsa Skala u Marsa Xlokk. Kif mistenni b'saħħitha wkoll iż-żona ta' Pembroke, San Ġiljan, ta' Sliema, Swieqi u Ħararaw.